Fis-sigħat li għaddew saret l-awtopsja fuq David Abela, ir-raġel ta' 51 sena li nstab mejjed f'daru it-tnejn għal-ħabta tal-5 ta' filgħaxija. In-negozjant miswi instab mejjed f'adira demm wara li aktarx għal numru ta' daqqiet ta' sikkina u nstab arwien imkebbeb fl-iżgħar b'idejh u saqajh marbuta u ħalqu magħluq bit-tejp. Nifhmu li għalkemm il-pulizija mhux torbot dan il-każ ma' kriminalità organizzata bħal każijiet oħra li kellna din is-sena, qed tinvestiga kull tarf li jista' jgħinha issolvi dan id-delitt. Diversi sorsi qalu li ma kien hemm l-ebda żgaż fid-dar tal-vittma u dan jista' jitfa' dawl fuq il-każ hekk kif miwettaq id-delitt seta' kien jafsew lill-vittma. Fatt ieħor huwa li l-ammont ta' demm li nstab ma jikkorrispondix mal-ammont ta' daqqiet ta' sikkina li qala l-vittma u għalhekk il-pulizija trid tistabbilixxi l-kawża eżatt tal-mewt. Fil-fatt, sorsi qalu li l-vittma jista' jkun li miet f'gat imbagħad ingħata xi daqqiet bis-sikkina. U mifhum ukoll li sal-ħadd li għadda sar kuntatt ma' David Abela għalhekk kollox jindika li huwa miet nhar it-tnejn. Kienet is-sieħba tiegħu Irina Aleksandrovna Mikanlev li sabet qudiemha din ix-xena makabra. L-istess persuna nġabret mill-pulizija biex tkun interrogata hekk kif l-investigazzjoni mistennija tidħol fil-fond tal-ħajja personali ta' Abela. Il-vittma huwa missier ta' 4 titfal, 3 mill-ewwel żwieġ u wild ieħor minn sieħba oħra. Abela kien negozjant fil-qasam tal-ivvjaġġar, kien sit tal-kumpanija 21st Century Travel u 21st Century Limousine u kien ukoll direttur tal-kumpanija Aviaserv Limited. Minkejja li l-vittma ma kienx persuna magħrufa mal-pulizija, 4 snin ilu fil-qorti ma kienx instab ħadd li kkaġuna l-qtil involontarju ta' anzjana ta' 75 sena wara li laqatha bil-karozza.